Shout hallelujah هو. نلقاكم جوا الريفر اوف لاف مالتا. هاليلويا. كلها جايت ورايا دي الطلبه من قلبك. فين انتي؟ يكو جاونك بريزنتي لوكالي فوق دان البوست، يو انت من جوا دارك، يو من فورس فوق الشغل تياك هاد الساقو معنا. هيدي الطلبه ورايا من قلبك، بس قديس. اعطيني الجو خالك على الكلمه تياك. اريد نصير نعرفك اكتر مولاي. اعطيني الجو خلات شريك مولاي. باش نرسى اكتر دايم قريب تياك. باش نسمع تهبيطة القلب تياك. فداك اللي انت سرتي للوم. جسو كسر كلامات وتفشكيل. باش الكلمة تياك نرتشيفيها كيف نبورا. باش ليلة تبنيني وصححني. ونكمل نصير نشبه اكتر لسيد جيسوس كريستو. بالقوة الاسبيرتو قديس تياك اك يكون. هاليلويا. جلوريا المولاي. مرة في كتاب لوط كابيتلو 13. لوط كابيتلو 13. ده هو الثلاث مساج فوق النور في الفاميليا. ما نعرفش لما مساج نمر يجي ريجوار فوق النور ان جنرالي. نحسب نمبر 8. نحسب نمبر 8 يجي. يو نمبر 8. نمبر 8 بحال النور فوق النور. اما الثلاث واحد فوق النور في الفاميليا. allora لما كنتوش معنا ovviamente طيب لنا نريبيتي anke من نسا شي تفسر ونور تونرا يوم كلا لتاتي جيخ بالمالتي نوزاو الكلمة جيخ. infatti anche نوزاو الكلمة وجاح جاي من الكلمة تاتي جيخ وجاح تفسر تاتي جيخ. infatti بالانجليزي يقول لك honor your parents. آتي جيخ للجنتوري دياك يوم كلا اونورا. شو تفسر الكلمة تونورا؟ الكلمة تونورا تفسر ترسبتا توري ريسبت. تفسر لي انتي ديني الاكتر بارتي من الكلمة تونورا اللي تجاوبني بحالة السينيفيكات. كل هذه ورايا متى نونورا ين اتناتي valuroli lil dak li jkun. Ġeneralment inti tista' tonora żewġ affarijiet jekk ngħidulhom affarijiet. Number 1 tista' tonora lill-Alla u għandek tonora lill-Alla Alla għandu l-ogħla valur fil-ħajja tiegħek. U t-tieni tonora lin-nies, il-bniedem. Issa llum ħankompli nitkellem bħala tielet messaġġ l-unur fil-familja. L-unur fil-familja. Illum brother ħansamija mal-ardi just in case u ħansamija mal-ajrissa biex ma nlaħaqx nispiċċa għaddi s-sajf u nitkellem fuq għadi once li jkun għadda s-sajf. Eżis nisa tal-mulej. Għadni ma tkellimx fid-dettal fuq l-unur fil-knisja. Imma ħanejda di biex jekk il-mulej f'daw il-ġimgħat li ġejja li jaqbes tkellem fuq l-unur, tkellem fuq xi ħaġa partikolari oħra bħal ma ħajġi s-sibt li ġej. Please għodu attenti kif tilbsu fil-ġemgħa tal-mulej fil-knisja. Number 1 għodu attenti kif tilbsu dejjem. Imma fil-knisja jekk jista' jkun please tilbsux b'mod indiċenti. Onoraw lil-mulej bil-biskom. Amen. Please forsi ġud minnkom jew kun hawn min ħajdu hekk. Ma jaħsibx di allura forsi jilbes bl-aktar ħsieb mod li mux għet jinduna li mux għet iġibu nur bil-bisu, imma nħagġiġkom li tkunu deċenti on the upper part, għannisa, u deċenti zokra kjaġobkom għattuwa. Amen. Il-sim, jek naraw il-sim, nispicċa nebat għal tal-ADT, u ngħidlu għandna qsim fit-toroq, bro. Allura, il-min? Tat-toroq, jirranġaw toroq. Allura, please, eżis aħwa nisa, please, il-bsu deċenti u bħala dbilet, please, jekk jista' mhux jekk jista' jkun. Issa qed ngħidilkom għandu jkun hekk. Dbilet mhux il-fuq mill-irkoppa, sal-irkoppa jew l-isfel mill-irkoppa. Ħadd tkunu deċenti.
intom nisa l-oħrajn, jekk taraw li xi ħadd mhux illum, sewwa x'issa tajjiena. Jekk ħadd tgħidulhom xi ħaġa, kunu gracious kif tgħidulhom. Sewwa għax inti mhux dak li jkun tittalmu with grace, mhux with a condemnation attitude. Amen. Amen. Hallelujah. Aħna we do not preach the law, we preach grace. Now that does not mean li tagħmel it-triq, imma the way we deliver it will help you do the right thing in a gracious way. Amen. Hallelujah. Okay. Mela, fil-ktib ta' Lut, kapitlu 13 marru hemmhekk. U ovvjament anka l-irġiel ukoll għodu attenti kif tilbsu. Sew biex tonaraw il-Alla u sew biex tonaraw il-ġemgħa tal-mulej, il-Knisja sewwa. Vers 4, dan huwa l-passaġġ li naqażilt għal dawn il-messaġġi tal-onur fil-familja. Kemm minnkom ġej minn familja? Kollha kemm intkom. Jekk m'intix ġej mill-familja, was probably ġej mill-ġungla. Issa id-żuż għandu kun għal-qowhom, imma msommen. Vers 4, Lut kapitlu 13 vers 4. Ħalli ikun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ. Iż-żwieġ, mela jiena hawnhekk ħa nitkellem illum, speċifikament illum ħa nitkellem fuq il-mara u r-raġel fiż-żwieġ. Jekk inti mara u raġel m'intomx miż-żewġin, tkellimt il-messaġġ li għadda tal-erba' li għaddew, jekk inti Kristjan jew intom Kristjani u intomx miż-żewġin, iż-żewġu. Number 1, biż-żwieġ tagħkom tonoraw il-Alla. It-tieni tkun qed tneħħu l-periklu titintilfu. Għax il-kelma tal-Alla tgħidlek b'aktar mod ċar, jekk inti għadek tgħid min nies li qed jgħixu f'koabitazzjoni imma ġifieri qed ikollhom x'jaqsmu flimkien, dak jissejjaħ fornikazzjoni sess barra miż-żwieġ li ovvjament qed jikkwalifikak biex tintilef. U li jkun ħasra. Sewwa, allura jekk intom arajjes u tħobbu lil xulxin u għandkom il-Kristu iż-żewġu u naraw il-Alla li ħalli l-mulej jonarakom. It-tieni jekk intom miż-żewġin fil-mulej. Dan il-messaġġ għalikom. Jekk inti il-mara Kristjana u r-raġel mhux, jew bil-kontra il-raġel huwa Kristjan u l-mara mhijiex. Dan ukoll il-messaġġ għalikom. Mela hawnhekk l-Iskrittura tgħid ħajkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ minn kulħadd. Eżis aħwa naħseb taqblu miegħi aħna qed ngħixu fi żmien li jekk kemm istituzzjoni partikolari li hija taħt attakk diaboliku mill-infern huwa żwieġ. Kisser iż-żwieġ, tkisser soċjetà. Kisser iż-żwieġ, tkisser it-tfal, tkisser is-soċjetà. That's it. U mbagħad issa vera niġu fil-ġungla. Sewwa ftakar il-Bibja tibda biż-żwieġ. Il-Bibja tispiċċa biż-żwieġ. U żwieġ mhuwiex faċli tiġġa minnu nnifsu, għal raġuni li għandek tnejn barranin irridu jgħixu flimkien għal tul ħajjithom. Żewġ barranin, inti żewġt barrani. Inti żewġt barranija. Allura żwieġ Pawlu mhux tab xejn jgħid għal dawk li intom single, aħjar tibqgħu single bħali għalhom ħanifrankalkom ruxma ta' trabil. Sewwa, għallu ma għal dawk li intom ħad iżewġu, dala ħajġilkom. Trouble is coming. Ġifieri jekk xi ħadd minnkom tiġi tgħid li passer għandi trouble fi żwieġ. Wow, qed twettaq il-profezija tal-Bibja, eżattament qed tagħmel. Bravo! You're on the right track. You're doing marriage. Mhux hekk jgħid Pawlu? L-Apostlu? Hallelujah. Mela, ħajkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ minn kulħadd u s-sodda ta' żwieġ bla tinġis. Għax Alla qatt jagħmel ħaq miż-żinja u mill-adulteri. Ġifieri m'hemm bżonn nidħol fiha fid-dettall, m'intkomx boloħ, tafu ġifieri jekk inti miżżewweġ tibqa' fidil lej martek u inti tibqa' fidil lej żewġek. Eżis aħwa ħanidilkom xi ħaġa li hija komuni llum. U għalkemm hija komuni u għalkemm illum ma ħaniċċassab xejn, sewwa aħna kollha bnedmin
kollha nisbaljaw f'xi area oħra, però tista' jkun li inti jista' jkollok forsi għandek challenge mhux bil-forsa x'tmur ma' mara oħra, imma jista' jkun li inti għandek mara u għalkemm ma tmurx ma' mara oħra, però kontinwament maddas fi żwieġ, maddas fil-pornografija. Jew inti mara u għalkemm inti xaqlibilu ir-raġel tiegħek fiżikament imma inti mara maqbuda fil-pornografija. Eżaż aħwa naf li llum il-ġurnata miżawda d-dinja b'daw l-affarijiet kull imkien di toqgħod ħafna attent u naf li t-tentazzjoni hija kontinwament quddiemek, però ejna itolbu l-mulej jgħinkom. Jgħinkom biex taħarbu daw l-affarijiet. Għax daw l-affarijiet ma jġibuhx ġieħ għaż-żwieġ tiegħek. Sewwa għaż-żwieġ tiegħek. Sib brother jekk inti raġel, sib mara talla, sister, jekk inti din għandek diffikultà f'dil area, jekk għandek challenge f'dil area, u naf li ħafna għandhom din il-challenge f'dil area li għandek bżonn għajnuna. Għandek bżonn għajnuna. Meta tiftaħa u titkellem ma' brother u titkellem ma' sister, dak id-dnub inti, jew dak il-vizzju, jew dik id-djufija, sejħela li trid, jew tlieta luma, tkun qed tikxfu u tiġġibu fil-beraħ u qed kissillu l-ħakma tiegħu fuq ħajtek. Amen. Aħwa brothers, ħanejdilkom aħwa irġiel, jekk ikollok brother li inti xi ħadd jaqsam qalbu miegħek fuq għadi, tikkundannaħx għejnu. Jekk inti sister għandek xi mara taqsam miegħek id-djufija fuq din l-area, għejna. Do not look down upon each other. Tħarsux bistmerija lej xixin. Jekk xi ħadd talbek lajnuna, għad irringrazzja Alla li dak il-persuna sab il-kuraġġ biex jiftaħ qalbu miegħek. Amen u tgħinhom. Il-Bibja tgħinek jekk inti spiritwali lil minu dajjef għejnu. Mhux stmellu jew kissru jew kissra. Amen. Halleluja. Amen. Thank you Jesus. Mela, ħankomplu. Morru fi ktib tas-Salmi, is-Salmi 101. Dan huwa wieħed mis-salmi l-aktar favoriti tiegħi. One of my favorite psalms. Psalm 101. It's a beautiful psalm. U jitkellem fuq il-ġieħ. Dan is-salm kollu jitkellem fuq l-unur. Xi kultant għal dawk li forsi intom bħali, xi kultant affarijiet nippreferihom bl-Ingliż milli bil-Malti. Għax mux dejjem joħroġ istess sinifikat, imma pratikament huwa fuq l-unur. Xi ħaġa simili ta' unur hija l-kelma integrità, però mhix istess ħaġa, integrità hija xi ħaġa oħra. Imma ma tistax timxi b'nuqqas ta' integrità u tkun onorabbli. Ġeneralment jekk inti qed tikser l-integrità tiegħek m'intix qed timxi b'mod onorabbli. Sewwa? U naħseb u laqqas viċi versa, ma tistax jena tgħid nimxi bl-unur u qed inkun qed nimxi b'nuqqas ta' integrità fil-ħajja tiegħi. Issa, jekk inti żbaljaj jew f'xi area hemm l-indiema, hemm il-mafra tal-mulej, iġrej il-mulej u jaħfilek nubitek u jitlob il-mulej biex jgħinek. Halleluja, kemm minnkom għandkom bżonn lajna tal-mulej, ħanara. Kemm minnkom illum tlabtu ħlajnuna l-mulej f'xi ħaġa. Amen, praise God. Għalera, mux tab xej ħassajtu bizzi, ma tuħad inkalmu jena, konta tkalmu kolla bejontu. Amen. Mela, Psalm 101, nismu. Nanni unxandar it-tieba u l-ġustizja. Li l-ek mulej irrit nanni. Irrit nimxi bil-aqal fitri il-perfetta. Dik il-kelma il-perfetta tista' tfisser żewġ affarijiet. In the way of honor, jiġifieri fit-triq ta' unur, triq li ta' ġieħ, jew fit-triq ta' integrità, però għalissa aħna nagħmlu honor. Irrid nimxi fil-aqal fit-triq il-perfetta meta se tiġi għandi. Inġib ruħi b'qalb safja ġewwa dari. Ebda ħaġa ħażina ma nżomm quddiem għajnejja. Edin fi żmien verament, kontinwament tipproteġġi għajnejk aħwa. Tipproteġġi għajnejk. Nobot lil min jagħmel il-ħażen u ma norbotx qalbi miegħu. Qalb imħassra
nżomma l-bot minni. Ħanilkom xi darba nitkellem fuq għadi, mhux illum, però ħanidilkom ħaġa ħwa. Hemm differenza bejn qalb midimba u qalb imħasra. Qalb midimba ta' kulħadd. Inkluż anke l-Kristjani jidimbu. Qalb imħasra mhux biss midimba. Qalb imħasra hija qalb mejta. Hija qalb li issa tfittex il-ħażen. Tfittex il-ħażen. Fi ktieb ta' Timotju titkellem fuqha, il-qalb li issa fuqha mill-marka tal-ħażen. Aħna kemm minnkom meta tidimbu tagħmlu xi dnub tħossok ħażin holiday. Mela int m'għandekx qalbek imħassra. Imma jekk inti bniedem li tuħu pjaċir fil-ħażen, tuħu pjaċir fid-deni, tuħu pjaċir tippjana id-deni, inti mhux midna bissa biss, inti issa mħassa. Jiġifieri inti proprjetà tad-demonju. U hawnhekk qed tgħid bniedem qalbu mħassra naħarbu. Hemm differenza bejn naġa mitlufa u moża rebelluża. Ġesu jgħidlek mur fittex in-naġa l-mitlufa, mhux il-moża rebelluża. That's another message. Diġà tajtkom 3 messaġġi f'minuta. Halleluja. Ħankomplu. Verse 101. Qalb imħassra nżomma l-bot minni. Il-ħażin ma rridx naf bih. Min qasqas bil-moħħ fuq ajru lil dan jien neqirdu. Kieku David kien pastor għandu knisja żgħira ħafna. Min qasqas bil-moħħ fuq ajru lil dan jien neqirdu. Ftakar xejn Alla fuq David. Dan kellu qalbu qalbu le. He has a heart after me, says the Lord. Min għajnejh merfuqa u qalbu mkabra ma nistax inġerħu. Inżomma għajnejja fuq it-twajbin tal-art biex dawn joqogħdu miegħi. Min jimxi fi triq il-perfetta, li mi dik it-triq? Il-triq tal-onur. Dik tfisser triq perfetta? Kemm minnkom għandkom triq perfetta? Għax ħadd joqgħod xi triq jisimha triq perfetta? Imnalla. Għax kieku l-mument li mort toqgħod int kont iġġibha perfetta. Ħadd mu perfett. Sewwa, ġifieri meta hawnhekk jgħidlek il-perfett ġifieri triq ta' onur, literalment fisserek. The way of honor. The way of honor. Infatti, ħanaqra l-vers 6 bl-Ingliż. Isma' waħwa. My eyes shall be on the faithful of the land, that they may dwell with me. Xi tfisser? Ġifieri jiena, David qed jgħid, nżomm għajnejja fuq dawk li jimxu mal-mulej. Maħħom irrid nagħmilha. Ma dawk in-nies irid nagħmilha, ma' nies li lili ħajkunu ta' barka lija, lili ħajżiduli mhux ħajtaqluni. So that they may dwell with me. He who walks in a way of honor, dawk li jgħixu fil-ħajja tal-onur. U jew jaqdini, he shall serve me. Vers 7. Ma jammarx f'dari min jimxi bil-qerq, ma jżomx qudiemi min jitkellem bil-gideb, għodwa wara l-oħra neqret il-ħżiena kollha tal-art biex nwarrab mill-belt tal-mulej lil kull min jagħmel il-ħażen. Jekk taqbadha f'naċċell dan is-salm huwa li David qed ifittex nies li huma onorabbli. Jgħixu f'ħajja ta' onur, ħajja ta' ġieħ. Amen. Id-darba l-oħra għattilkom proverb għattilla fl-axħa, ħawna għaraħilkom san komplu fuq il-sistema. Proverbs 3, morru Proverbs 3. Għalix huwa importanti dan il-messaġġ, pastor?
Għal dawk li intom ma battux il-messaġġi l-oħrajn, għax aħna saltna. Aħna poplu saltna. Il-poplu ta' saltna ma jistax jopera mingħajr nur. Ma jistax, għax inti tiftakar tilkom immaġinaw il-familja reali tal-Ingilterra jimxu b'mod diżunur. Meta tara reali, familja reali, waħda mill-affarijiet li jitlaqlek f'għajnejk jew quddiem għajnejk hija kemm hemm unur. How they carry themselves, how they talk, how they speak, kif jaġixxu. It's very honorable. Jonoraw xixin. Hallelujah. Salmi, Proverbs kapitlu 3, verse 27. Proverbs 3:27. Proverbs 3, verse 27. Issa ngħidilkom di x'għandha x'taqsam ma' dak li qed ngħidu, għax id-darba semmejtilkom imma ħassejt li għandi nerġa' nsemmija. Vers jgħidlek hekk, jgħidlek minn ħaqqu l-ġid tiġħadulux meta dan tista' tagħmlu. Do not withhold good from those to whom it is due when it is in your power of your hand to do so. Ħankompli. Do not say to your neighbor, tgħidx lil lajrek, go and come back. Mur u erġa' ejja natik għada. I will give it to you tomorrow when you have it with you. Fuq xi titkellem dan. Tiftakar darba ħadtilkom meta inti kollok il-min tagħti, jekkux kont, jekkux inti weċċ xi ħaġa lil ħadd ieħor. U inti tista' tagħtilu, tielu. Qabadu tielu. Sewwa issa. Fejn inti jinnaf, pereżempju aħna għandna il-missjoni, nissapportjaw il-missjoni. Mhux l-ewwel darba jgħidulna għandna waħda mit-tfal l-iskola. L-iskola u mardet. X'ħanu għad nagħmel jiena bħala l-pastor ta' Revrovla x'naqbad nagħmel. Noqgħod ngħidilkom nistenna ġimgħa. Isma' ġimgħa l-oħra kien hemm waħda daħlet fl-isptar. U kellna ngħinuha biex inħallsulha għall-kura. X'taqbad tagħmel? X'taqbad tagħmel? Tifhem x'taqbad tagħmel? Tibaddel l-flus għall-kura. Mhux ovvja tagħmel. Ma jistax jiena noqgħod nistenna affarijiet bħal dawk serji meta inti għandek ħajja fil-periklu sewwa u dawn qed jiddependu minna fil-support fil-onofantrofi. Dawn mhumiex affarijiet faċli għax inti daw ovvjament mhux xi ħaġa darba f'intqabar jiġri u daw affarijiet jiġri regolari. Xi dal-aħħar ġrida xi infatti mart, xart waqa', kiser saqa', ħabad rasu, whatever. Insomma, ġifieri affarijiet bħal dawn li jiġru. Issa meta aħna nistgħu ngħinuhom, naqbad ngħinuhom. Meta inti xi ħadd jiġi jgħidlek jien naf x'ħadd fqir, hawn Malta ma tantxaw, hawn Malta ġalat meta xi ħadd jiġi jitolbok xi ta' flus ġalment ma xi fqir huwa xi scam. Imma jien nagħmlu mod xi ħadd verament għandu bżonn, jien naf jiena għandi bżonn għal tal-linja. Sewwa issa hawn min jabbuża minnha wkoll. Anka fil-fellowship jkun hawn min jabbuża minnha. Jiena għandi nies pereżempju jiġi jgħiduli pereżempju ġieli ġrat fil-passat, passer għandi bżonn għal tal-linja. Mbagħad wara niskopri li l-istess persuna saqsit ħamsa oħra għandha bżonn tal-linja. Issa naħsebux għal-linja diħa tispiċċa tixtrija tal-linja. Għad tifhem? Jiġifieri jekk inti ejn nagħmlu mod inti xi darba tiġi fil-bżonn. U inti naf tgħidilna xi ħadd jiena qiegħed fil-bżonn u għandi bżonn urġenti nħallas kont. Jekk inti xi ħadd ħallasulek dak il-kont, mhux fuq xi ħadd ieħor tgħidlu isma' għax għandi kont mhux vera x'inti issa tikdeb. Inti issa qed tabbuża bis-sistema u bit-tjubija bil-ħnina ta' ħadd ieħor. Sewwa, ġifieri hemmhekk qed nitkellmu hawnhekk, jekk kien hawnhekk xi ħadd ġieli u mhux l-ewwel darba jiġu xi ħadd jgħidli passer qiegħed m'għandi xejn għox laqqas għandik biex nikol. Meta nitkellmu fuq ftit euros ta' mhux qed nitkellmu fuq xi eluf. Sewwa, x'nagħmlu? Naqbdu ngħinu dak il-persuna. Inti wkoll l-istess. Imma di qed ngħidha wkoll anke intom bħala Kristjani. Meta nagħmlu l-Bible College, meta tagħmlu xi kors, sew jekk hux Bible College, jew jekk inti xi kors ieħor x'imkien, jiena nemmen li bħala bniedem ta' onur, jekk jiena naf li dan il-Bible College jiswa 10 euro, 12 euro, 30 euro, 50 euro, whatever, sewwa, ġalment jekk huwa l-kelma tal ħadd iswa aktar minn hekk sewwa. Imma qabatu tija mal-ewwel. Mhux il-pastor jew it-teacher jew is-segretarju joqgħod jiġri warajk għal taf kemm hija ugly? It's ugly.
It's not honorable. Qed tifhmu aħwa? Issa, meta jkun hemm xi ħadd jgħid li pastor ma naffordjax. Jekk vera ma taffordjax, intuk sponsor. Mhux l-ewwel darba, u nagħtu ħafna sponsors, imma tinsix, ħafna, mhux ħafna, xi wħud jabbużaw mis-sistema. Aħwa ta' unur. Tabbużawx mis-sistema. Aħna qegħdin hawnhekk biex ngħidu min huwa vera fil-bżonn. Imma hawn min jabbuża minn dik is-sistema u qudiem għal inti ma jaqbilek tibbuża bis-sistema. Semmejtilkom id-darba l-oħra meta aħna naħdmu għal mulej. Illum qed nitkellem ma' waħda mill-aħwa nista' ngħidilkom, Dajen li tagħmel ix-xogħol fil-tfal, tagħmel ħafna xogħol, tipprepara x-xogħol, kellha tagħmel ruxma ta' preparamenti għal din il-ġimgħa tal-iskola tas-saq tfal. U għalki kemm kellha tagħmel ġiri, tagħmel affarijiet u fotocopies. U di ma mhux ibista, hemm ħafna xogħol f'din il-komunità. Halleluja, bħalma ssib f'ħafna komunitajiet. Alla ħares dawn in-nies aħna kellna nħallsuhom. Kieku nagħlqu. Qed tifhmu, meta inti tagħmel xogħol għal bulej, tiġix tippretendi li tħallas, issa jekk jiena għeklek ħambirkek b'xi ħaġa, sewwa jew nbirku bħalma ġieli birkna hawnhekk xi speaker, that's all right, mela le, u għandna nbirku, għandna nkunu ta' barka, mela le, praise God. Imma dawn l-affarijiet meta nagħmlu xogħol għal mulej, tamlux għal-flus. Tamlux għal-flus. Derek nitkellem iktar fid-dettal meta naslu issa fl-unur fil-Knisja. Imma forsi xogħod minnkom ma jkunux hawnhekk għal waħda ngħidissa, u waslu għandi ngħidissa. Fil-Knisja meta jkun hemm nies li jiġu mħallsa fil-Knisja jieħdu xi stipendju, dak huwa onorabbli. Imma ħafna drabi il-Knisja hija mmexxija minn nies li jagħmlu xogħol volontarjat. X'jagħmlu xogħol volontarjat? Jgħidtilkom Rejma, Knisja ta' xi madwar 10,000 ruħ kellha xi 500 volontarjat, jivvolontarjaw. Ikun hemm min jitħallas żgur. U hekk hu, fil-kelma titkellem fuq għadi li min jaħdem fil-kelma tal u x-xandi tal-kelma tal għandu jiġi onorat, anzi mhux biss, doppju jiġi onorat, u mbagħad titkellmu fuq għadik. Imma mhux hekk, mhux dik, imma laqqas min jaħdem u jitħallas xi ħaġa, min verament jitħallas fil-Knisja, armat mhux taħseb jitħallas. Issa dejt li ma kieku paga tajba. Min jaħdem fis-salvazzjoni tal-erwieħ ma jistaqat jitħallas. Għandu jiġi rikonoxxut u onorat, jew onorata iva, imma min jaħdem fix-xogħol tal-mulej ma jistax jiġi jitħallas. Ovvjament ma jistax toqtlu bil-ġuħ lanqas, jekk huwa tagħmlu xogħol full time. Imma qed ngħidew l-affarijiet għax ovvjament nisimgħuhom u għandna nkunu malma. Kemm hawn minnkom ħasaqsikom mistoqsija di, kemm hawn minnkom tafu kif joperaw biblikament il-finanzi fil-Knisja, kemm hawn minnkom tafu. Tafu sew. Kemm hawn minnkom ma tafux kif joperaw il-finanzi fil-Knisja. Olli dejkom. Kemm hawn minnkom tixtiequ tkunu tafu. Dawk li ma tixtiequx tafu mhux ħanidulkom. Qed ngħidilkom dawn l-affarijiet. Għax ħafna min-nies ma jafuhomx dawn l-affarijiet. Amen. Mbagħad nitkellmu meta naslu għal messaġġ ta' l-unur fil-Knisja. Amen. Bħalissa nitkellmu fuq l-unur fil-familja. U din semmejta dil-messaġġ hija bħala familja, jekk inti xi ħadd ġablek il-groceries pereżempju, mhux tgħidlu sa nħallsek il-ġimgħa d-dieħla, abadu ħallsu. Jew nkella avukat ħabib tiegħi, semmejtilkom il-ġimgħa l-oħra. Sewwa, jgħin aħwa hawnhekk, sewwa, għalli xi ħadd li jiġi River of Love ilu biex itini 40 euro. Meta telaq mill-uffiċċju qallu ħabor iġiblek il-flus. Ilu 6 xhur biex iġiblu 40 euro. U mbagħad jgħidlu jiena River of Love. It is dishonorable. It is dishonorable. Qed tifhmu? Xi ħaġa li nixtieq ngħid li hija kważi hija daqsxejn stramba. You cannot demand honor. Otherwise it's no longer honor. Then it becomes dictatorship. Jina xogħli hawn nallem il-kelma. L-unur kollha kemm aħna għandna nirċivuh u kollha kemm aħna għandna natuh. Imma meta ma tiġix onorat, bl-attitudni, boġġetti, whatever, inti ma sax jgħidlu onorani. Ma sax jgħidlu hekk illa kieku.
Tista' tagħmel hekk? Hawn xi ħadd tagħmel xi darbek? Batti xi ħadd jgħidu onorani bil-fors. Ma jistax, tifhem? Inkella ma jibqax unur, inkella jiġi xejdula dittatorjat. Sewa, imma bħala Kristjani li qed nitalmu fuq l-unur għandna nġibu unur il-xulxin, iġġib unur fil-mulej. U l-unur irid jibda mill-familja. Irid jibda bil-mara u bil-raġel. Ħanirikom aħwa. Jiena nisma' stejjer tal-waħx. Tiftakruhom dak kien fuq ir-radio fi żman? Ġili smajtuhom stejjer tal-waħx, kien hemm żmien fi żmien. Ta' Anton Grasso. Grasso x'kien kien għaxon jew kien? Għadhom għana? Għadhom il-mulej birek l-Anton Grasso. Jekk inti qed tara da program Berkuk fi Sem Ġesu Kristu. Imma tiftakruha dak iż-żmien kien jgħidu stejjer tal-waħx. ħanibda programm, ħansemmi hekara, stejjer tal-waħx minn ġewwa s-saltna. L-istejjer tal-waħx li nisma' jien li minn nies u koppji li jsejħu Kristjani, bħalma qal Pawlu fl-ewwel Korintin kapitlu 5, iġeluk titwaħwax. Kif x'tagħmel? Titwaħħax? U tista' tħaxwax u whatever. U wash. Insomma, li bħalma qal Pawlu fl-ewwel Korintin kapitlu 5, ċertu sejja laqqas fid-dinja ma tisma' bħalhom. Meta jiena ngħidlek pereżempju stejjer Kristjani, ir-raġel jalaq il-mara fil-kamra għal tul ta' żmien. Mhux inti hu di? Alright. Mhux il-kelb ta' jitlek jalaq lill-mara. Issa ma nafx jitgħalli xejn forsi jiena, forsi ħataħrablu, ma jridx ħarablu ma nafx. Imma affarijiet tal-waħx u jissejħu Kristjani. Issa li l-kopja argumentaw. Naf li l-kopji ta' River of Love għadda kolla t-seguna fuq YouTube, aħna l-kopji tagħna kollha perfetti u mħabba perfetta u armonija. Halleluja. Ħadd ma jargumenta in-nisa mġienen fuq żwieġhom, ir-irġiel mġienen fuq in-nisa tagħhom. Infatti jara dejjem ipoġġu bil-qiegħda 8 feet il-ħin kollu jħarsu lejn xi. Tafhem? I'm declaring fate over you. Amen, amen. Tifhimha li l-kopji argumentaw. Imma ma tifhimix ta' ċertu affarijiet li jsejħu ta'. Imbagħad jissejħu Kristjani. Semmejtilkom il-pornografija bej koppji Kristjani. Mara u raġel jissejħu Kristjani u qed jaraw il-pornografija regolari fl-imkien daw. Koppji Kristjani u tidħol it-terza persuna fis-sodda bejnietu. U żgur mela, because we are river of love. We just want to share the love we love. Daw affarijiet tal-waħx aħwa. Li mhux ta' b'xejn il-mulejja ħasra. Mnikket. Kulħadd jiżbalja, kulħadd jagħmel aħmerijiet, ma ċertu affarijiet bħalma qal Pawlu ma tippretendix li tisma' fil-Knisja. Tifhmu? Issa, morru fi ktieb ta' Efesin. Efesin kapitlu 5. Mela eżis aħwa. Għatu l-ċessi dak li huwa l-ċesri, għatu l-alla dak li huwa talla, jekk inti għandek id-dejn ma' xi ħadd u inti għandek il-flus biex tħallsu, ħallsu. Fustop. Għax inti bħala raġel tal-familja u l-mara tal-familja qed tonora lill-alla meta melek. Amen. Ħallix li dak li jkun jiġri warajk biex jitħallas meta huwa għamillek servizz jew għamillek xogħol, kun onorabbli. Għad tkun bniedem raġel u mara ta' ġieħ. Efesin kapitlu 5. Amen. Isimoni, aħna xi kultant. Jiena nirringrazzja lill-Alla bis-serta għal din il-Knisja. Kemm hawn minnkom ġieli smajtu b'xi problemi? Ġieli smajtu b'xi problemi?
ta' River of Love, ġewa River of Love. Xi problema jew xi kawlata hekk cooked in River of Love kitchen? Ġili smajtu bija? Pero kam smajtu bil-ġit li jisir minn ġo River of Love? Taf kemm isir ġit ġo River of Love? Taf kemm hawn ġit hawnhekk aħwa? Taf kemm isir ġit hawn? Taf kemm intom stess qed tagħmlu ġid dan il-pajjiż? Jiġifieri tħallux il-għadu jisirlek qed isir daqshekk ġid u għax sar xi balbulja ta' x'imkien isu mamma mija darba kien hemm moħħ arkli pastor, arkli x'qed jiġri l-knisja? Tra x'qed jiġri jiena? Arkli! Sammek li knejb in-nies, qed traħi, dawk knejb in-nies mhux knisja. Kapix? Jiġifieri hemm ħafna ġid u sabiħ li Alla tjagħmel ġewwa River of Love u għajna tu glorja lill-Alla u nuqodu attent. Amen. Halleluja. Imma nirringrazzja l-Alla għal kollha speċjalment li intom tmiddu jdejkom u tgħinu. Kemmu ta' valur xogħlok li inti tgħin li din il-familja li inti qed tgħin u tikkontribwixxi tbiddel il-ħajjiet ta' dak li jkun. Halleluja. Mela, Efesin kapitlu 5 malajr. Ħanaqralkom fuq il-kopji. Efesin 5 malajr. Fuq kif aħna nġibu l-ġieħ fil-familja. Efesin kapitlu 5 vers 1, iżmaw. Kunu mela tixbħu lill-Alla bħal mawliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħal ma Kristu kol ħab lilna u lilu u talilu n-nifsu għalina. X'qallek hemm kunu wixbħu lill-Alla. Bl-Inglis jgħidlek be imitators of God. Darba kien hemm żmien, forsi ġud minnkom taraw daqsxejn funny li ħanejdilkom, però kien hemm żmien jiena fid-dinja kelli xahri twila bin-nokli u kont nipprova nimita lil Michael Jackson fis-sfin tiegħu. Vera, kont nagħmel bħalu il-bossi li kont nagħmel ma jmorrux fil-knisja żgur, ngħidilkom. Sewwa wara ftit żmien beda jimita lili għax biddel il-kulur u mbagħad sewwa. Imma meta ċertu mossi li konna orajt minn wiċċi qatt ma konniex bħolhom, imma fil-mossi meta kont nisfen sewwa pers li kont żeffin, kont vera nixbħu fil-mossi. Allura meta jaraw il-mossi kif nagħmel jgħidu li wow kemm tixbaħ il-Michael Jackson dawk il-mossi. Meta l-kelma tgħidlek inti tixbaħ il-Alla, jiġifieri u inti meta naġixxu verament ta' ambaxxaturi ta' Kristu, inti suppost tfakkar li dak ikun falla. Wow kemm tfakkarni falla, kemm tfakkarni fi Kristu fuq dak l-aġir, kif qed titkellem, kif l-attitudni tiegħek. Mela la tgħidlek kunu imitaw lill-Alla. Mhux imita lill-pastor da. Jew imita lill-apostlu, imita lill-Alla. Għalhekk l-istandard tiegħu tiegħek mhuwiex il-pastor. Jalla bla ġir tiegħi nista' nkun tajnuna għalik. Imma laqqas li kieku inti mhux li tittiġbaħ, inti l-Kristi tittiġbaħ. Amen. Allura isimgħuni aħwa. Meta jiena issa niġi fil-Knisja, jew nkella issa ħammur fid-dar, naqbad Efesin kapitlu 5 vers 1. U nattwa mal-koppji li ġejjin issa. Awċ, il-mara tiegħi fejna? Ma kontx naf li qed tismani. Importat għal-qulajn u id-nejja. Għal dawk li qed jgħidu, il-mara tiegħu x'inhi tagħmel hawn wara dik. Qed tagħmel ministeru biex tagħmel translation Italjani. Imma ħajlkom aħwa. L-iktar nies diffiċli biex tonora huma dawk in-nies li ħadthom for granted u drajthom. Aħwa, please, ħanejnkom u ħanejn lili. L-iktar mara diffiċli għalija biex nonora hija lil Marti. L-iktar raġel li Marti għandha diffikultà tonora hija lili. Fil-familja għax drajta
dratni. Imma qabel ma nidħol m'hemm bżonn nagħmel marriage counseling, kemm minnkom tixtiequ nagħmilkom marriage counseling session illejla. Hawn xi ħadd marriage counseling? Waħda, rajt il-kompliment. Praise God, dak waħda onesta, ta' pija kollha tgħidu. Sewa, imma meta qabel ma ngħidu ir-rwol tar-raġel u l-rwol tar-mara, titngħidilkom x'inhu r-rwol tar-raġel? Li jiena għamillhom translation, babe? Li jiena irrid nimita lill-Alla ma' marti. Can I make a public confession? I failed. Ir-rwol tal-mara lejja u dejma tagħmlux tgħodux ħares lejja ta' inti wkoll. Intom nisa ma' żwieġkom u intkom irġiel ma' martkom. Qabel ma nidħol fid-dettalji ta' kif u kome, inti trid tkun kif tara lil l-missierek jew kif tara l-Kristu trid tirrifletti lej żewġek. Pastor, inti ma tafx ma minnejx. Ma jbiddel xejn. Għax Alla huwa ħanin, huwa onorabbli, rispettanti, mimħabba, mimli ħnina u kompassjoni anka malar wieħed. So, this is not an easy message. Naf li daqqa waħda ħadet il-kolla, sa. U ħadu zaw l-iskuza sar il-ħin. I understand. And I'm telling you, it is not easy. Għax issa tħalt daħlet il-familjarità. U ħalli mhix għandhom ħafna ftit sekondi, ftit minuti żgħar oħra. Ħanaqralkom malajr. Mbagħad jekk alla jrid, jekk il-mulej jippermettili, inkomplu niftħu fuq għal-ġimgħa d-dieħla. Efesin kapitlu 5, vers 21. Oqgħodu għal xuxin fil-biża ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Il-kelma oqgħodu xi tfisser? Jiġifieri mara onora lil żewġek bħalma inti tittonora lil Kristu. Issa, jekk inti tgħid li ma ħaqqux, ngħidlek mhuwiex il-każ. Xorta l-mulej jikmandak tagħmilha. U Alla jaf, għax meta Ġesu bl-Ispiritu tal-Alla jitkellem minn Pawlu u jgħidilhom iż-żwieġ huwa mimli problemi u challenges fl-ewwel Korinti kapitlu 7. Alla jaf li żwieġ huwa problemi. Għax għalkemm ħalaq l-ewwel ħaġa żwieġ, l-ewwel ma daħħal il-problemi fid-dinja kien żwieġ. Problemi ma daħlux minn tal-grocer. Minn żwieġ daħlu l-problemi fid-dinja. Ara kemm jobot iż-żwieġ ixid id-demonju. Ara kemm jiena u inti bħala Kristjani iridu ngħixu aware tal-battalja spiritwali li aħna kontinwament ngħixu fija. Ħanejdilkom ara. Ħalli ngħidilkom soluzzjoni li ħatejnkom. Di ma tistax tgħix mingħajrha. Qed nitkellem issa għal kopji. Bdejna Lut kapitlu 13, vers 4. Ma tistax tkampa bħala koppja jekk ma titallimx taħfer. Impossible. Ma tistax topera. Żgur ħatmut, żgur. U għala ħars tmut fir-ruħ mingħajr ma taħfer, għażgur laqqas dupuja tiegħek ma jkun maħfur quddiem Alla. Mela jekk iż-żwieġ tiegħek irid jirnexxi kampa jew ħajkun glorjuż, din li inti taħfer lil martek u taħfer lil żewġek, mhux kull nhar ta' ġimgħa taħferlu jew taħferla kuljum.
kull jum. Anzi, kull sija. Kull jum, kontinuament tittaħfer, kontinuament tittaħfer. Il-maħfra mhux ħaġa li inti tagħmel, hija xi ħaġa li tgħix kontinuament. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Daqshekk qalu taqtanna nifshom diġà. Breathe out. You have to forgive. Insa l-ħass u insa l-gass. You have to forgive. You have to forgive. You have to forgive. You have to. You have to. Efesin kapitlu 5 jitkellem kif jaġixxu l-Kristjani ma' xulxin. Għalkemm mhix il-familja per se, ma l-familja ta' Kristus sa. You have to forgive. You have to forgive your brother. You have to. You have to forgive your sister. Tittaħfer il-loħtok il-ħuk fi Kristus. You have to. Titiswix tijak jiex. Tittaħfer bil-fors. U meta taħfer insa bil-fors. Mux ħajrnex jizgur għaddejlek. Mux ħajrnex jizgur swix tijak. Jek ma titallimx aħfer. Mela, nisa. Onoraw il-żwieġkom bħal ma tonora lil-mulej. Tittonora lil-żewġek kulħadd jgħidha nisa. Trid nora żewġi bil-fors. Il-ħass kulu mas-salad biss. Mara sew tiegħi manxe u sew in-nisa intaw kollha. Tonora lil żewġek bil-fors. U mhux żewġek m'hemm bżonn jitlobilek żewġek, Alla qed jikkomandak. Ħadd waqt qed jgħid halleluja praise the Lord bħalissa. Ġara, right? Ġara repxer jaw. Ejja, ħan ispiċċaw. ħan ispiċċakom naħseb jiena, mhux nispiċċaw. Ejja, kompli. Intom in-nisa qogħdu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Għax in-nisa, għax ir-raġel huwa ras il-mara bħal ma Kristu u ras il-Knisja. Is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Ħanilkom xi ħaġa hawnhekk, jiena ma xiex nagħmel marriage counseling illejla. Però jekk żewġek huwa difettuż. Bl-ebda mod mal-mara awtomatikament issir ir-ras. Issa ħadd isfojtja Knisja? Qalbi, naf li mhuwiex easy. Min qallek li ħajja Kristjana easy? Jekk ħadd taħseb għal easy, I'm sorry tal-Kristjaneżmu mhux għalik. Kristjaneżmu taf x'inhu aqbad is-salib imxi warajja x'ħadek innifsek. Imma tagħmlu u tgħixu bil-ħajja bil-qawwa ta' Kristu. Sewwa? Mela, intom irġiel ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u ħajtu l-għalija. U dan għamlu biex għaddisa u jinaddafa bil-ħasil tal-ilma ta' ħasla ġifieri. Irġiel għatu ħasla, tu ħasla. Aħslu għom sew l-nisa. U bil-kelma, ismawni irġiel. I'm sorry. Naf li xut minnkom iżżewġtu the witch of the north. Sewwa mill-istejjer li tgħiduli. Qalbi tittonara lil martek xorta waħda. Wara saret wiċċ għalen? Wara saret wiċċ.
Ommi tgħid wara saret saħħara ġifieri l-ewwel żewġ imbagħad. Insomma. Isimgħuni aħwa. Nisa u irġiel ma nixħin biex niftħu fuq għadillhom. Dibis ngħidilkom li dak li Alla jrid mir-raġel lej martu u dak li Alla jrid mill-mara lej żewġa mhux hekk ara. Jekk jonorani nonorah. Jekk tonorani nonorah. Wrong. Wrong! Ftakkar li daw il-problemi jiġu fil-Knisja, u l-Knisja tara l-glorja tal-Alla. Aħwa, dal qed nipratika ħalija ta' jiena wkoll miżewweġ. Jekk jiena nħoss li l-mara tiegħi forsi ma jisħoqlix, xorta rid nonora. Xorta. Jekk inti tħosslok il-mara tiegħek forsi għamlitlek xi ċuċċata, weġġatek, whatever, x'inhi. Qabżitilek, tirritak, il-ħin kollu tattakkak, il-ħin kollu stemmilek il-passat, dawn huma affarijiet li nisma' mill-irġiel ta' spiss. Tittonora bil-fors. Tidnejlek għaliex? Għax inti meta tasal quddiem il-mulej, min mhux ħajjejlek ħa nara kif ġixidek il-mara miegħek. Le, Alla talbek xi ħaġa. Tittonora l-martek bil-fors. Mara, Alla mhux ħadd jgħidlek ħa nara kif ġixxa miegħek ir-raġel jekk ħabbekx bħalma Kristu ħabbek Knisja. Mhux ħajjejlek hekk. Għalhekk inti l-ewwel diskuta tgħidlek kulħadd irid jagħti rendi kont ta' x'għamelu. Mhux x'għamillek jew x'għamlitlek, x'għamilt int ħadd tirendi kont. Jiġifieri x'għamlulek għamililek il-boyfriend, il-husband, il-ħabib, il-brother, is-sister. Għamlulek x'għamlulek, inti tista' tirendi kont ta' kif aġixxejt lura int. Jiena l-mara tiegħi irrelevanti issa kiena passu jew minix, għamlit li jew x'għamilt li jekk għamlilix għax ħaqqi jew ma ħaqnix, kif ħan nirrispondi jiena Alla ħajara. Fuq dak ħajġedek għadel mole. Nisa, Alla ħajġedekak, mhux kif aġixxa miegħek ir-raġel, kif aġixxejt lura, kif irrispondejt lura. Aħwa, minix ħankompli, ħaniqaf għawillhom għax sar il-ħin. Imma simgħuni. Da l-istess ħaġa li jiġri bejn il-koppja u fil-familja ħajġri l-istess fil-familja tal-Knisja. Honoring is not an option you choose. It is a command. Ma mhux inti ta' tikmanda ma sax jiena ngħidilha l-mara inti tittonorani bil-fors. Issa, il-mara tiegħi, apparti li hija mara tal-Alla tal-Bibja u tisma' dan il-messaġġ, taf li tittonorani. Imma jien il-modi ta' biżilha lejla tgħidli ma nix nonorak. Tgħidli inti għalija kont qed tgħid. Issa jiena ma kont qed ngħid għaliha xejn, qed ngħidilkom xejn il-kelma tal-Alla. Imma ejna nodi kieku il-mara jenna forsi dawk it-Taljani tawwa xi ruxma ta' wiskem wara. Hemmhekk jew tawwa xi xarba u sakruwieli. Sewwa. Jiena irrid nonora xorta. And do you know how sometimes, I'll give you one nugget only. Għandikom trik, mux trik, tip wieħed biss. Xi kultant, the way you honor is by silence and do not retaliate. As simple as that. U fil-Knisja l-istess. Jekk inti għandek argument maħuk, jew ma' sister, jew disgwit, jew minuqqas taqbil. Itallem onora għala ħalqek. Inti taf li dak qed jara żett u inti qed taraha, m'intomx qed taraw l-istess. Mela itallem, onora, irrispetta u xi. U rridu nikbru fija di. Rridu nikbru fija di aħwa. Il-lejla nisa, għamlu naqa homework. Irġiel għamlu naqa homework. Il-mara tiegħek mhix perfetta, ir-raġel tiegħek mhux perfett, intnejn intom mhux perfetti u Alla jitlobkom li intom titalmu tonoraw il-xulxin xorta waħda. Kemm diffiċli di. Għandek raġel li ma jġix il-fellowship u Alla qed jippremja l-raġel tiegħek li bħalissa forsi qed jgħidlek mhux iktar il-fellowship jgħidlek mur onorah. Inti raġel li qed il-fellowship, il-mara tiegħek tgħidlek fejn qed tmur hemmhekk dak tal-irqiq jew qed jibrenja waċjak. Sewwa. U inti titmur lura d-dar
u tittonora lil martek. Mhux għax għalek il-pastor, għax għalek irid miżwieġ. Amen naħwa? Għanna l-estin komplu nikbru f'daw l-affarijiet għela nal-u għajnejna mbaxxu rasna, praise and worship team. Grazzi tal-istennejtu. Kulħadd jitlob miegħi fejn inti, ħanitolbu fuq l-unur, ħanitolbu għall-unur. Kulħadd jitlob miegħi, jgħidlu missi qadis. Is-saltna tiegħek hija mibnija fuq l-unur. Li jiena nuri valur għoli lill-uliedek u llum mod speċifiku lir-raġel tiegħi jew lill-mara tiegħi. U l-dawk fil-familja ta' Kristu u fil-familja tiegħi. Irrelevanti ta' kif jaġixxu huma miegħi, jien xorta waħda mitlub minnek biex nuri u nur u ġieħ fiż-żwieġ tiegħi, fil-familja tiegħi, sew tad-dar u sew fil-familja ta' Kristu. Allimni dan l-unur mulej biex ikollha qalbi pura bħalek. Allimni mulej inħobb dak li tħobb in. Nobod dak li tobod in. Abba missier irrid nitgħallem. I wanna learn. Bil-grazzja tiegħek allimni. Għatini qalb tħabbat għalik. Li fl-aġir tiegħi, fl-attitudni tiegħi u fil-klim tiegħi nirrifletti dejjem unur lejn ħaddieħor, lejn il-proxmu, lejn il-mara tiegħi, lejn il-raġel tiegħi, lejn uliedi, lejn dawk ta' fuqi, lejn dawk ta' taħti. Nimxi fl-unur mulej. Kompli għallimni bir-revelazzjoni tal-Ispiritu Santu. U fejn ma niflaħx bis-saħħa tiegħi, nafda s-saħħa tiegħek taħdem fija. Aħfilli fejn weġġajtek mulej. Aħfilli fejn weġġajt il-ħija jew il-loħti. U jiena wkoll naħfer lil min weġġani. Irrelevanti naħsibx jekk għandux tort jew għandix tort jew għandix ir-raġuni jew le. Għax huma wliedek. Għax huma nies u hija persuna li inti tħobba xorta. Irrid nonora wkoll mulej. Għatini qalb għalik mulej. Qalb li fuq kollox dejjem iġġiblek unur u ġieħ. Dan minn qalbi nitolbulek missier. Fisem Ġesu Kristu Sidi. Jekk inti llum qiegħed hawn tgħid li pastor l-ewwel darba, illum nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu. Min qalbi nitolbok mulej biex issalvani, taħfilli d-dobieti u tagħtini l-grazzja li nkun imwieled minn ġdid. Jekk inti llum qiegħed hawn l-ewwel darba u tixtieq tgħid li pastor jitlob għalija nixtieq nkun salvat. Nixtieq nibda relazzjoni ġdida u ħajja ġdida mal-mulej. Jekk inti dal-persuna ħolli jdejk. Għaw xaħat illum għal-ewwel darba tixtieq tibda ħajja ma' Kristu b'dan. Ħolli jdejk malajr please. Anybody? Anybody jekk inti ġdid illum jew intom ġodda u llum għall-ewwel darba. Kulħadd iqum bil-wifqa. Praise God. YouTube viewers, narawkom il-paċi magħkom, narawkom is-service li miss. God bless you.